Cranston Portell li tatlet in sena minħal ormina tal-ħelsi mill-arrest wara li tressa il-orti mix li tada it-tasikkina li raġel iħor fitri il-wit Birkirkara nar il-ħat fil-axija. Uddim il-orti intqal kif l-allegat aggressjoni seħet ħdejn kazin. Il-vitma wa raġel ta' 28 sena mill-imsida li tieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li sofra minn ċrieħi gravi. Il-prosekuzzjoni spjegat li f'idejja għandha diversi filmati minn kameras ta' sigurtà li se tressaqhom bħala prova. Waqt is-seduta l-avukat difensur Mario Mifsud ippreżenta ritratti tal-vittma li pubblika fuq Facebook ftit momenti wara l-inċident li ma ritratti waslu biex il-maġistrat tinkunsidra biex tagħti l-ħelsien mill-arrest. L-akkużat wieġeb mhux ħati fil-waqt li d-divisa talbet għall-ħelsien mill-arrest. It-tifel ta' 14 il-sena li ttella l-qorti mhix li battentat ta' ser u sewqan taħt l-età instabħati tal-akkużi miċjuba kontri ħwinata ordni ta' probation u ordni ta' trattament. Il-Maġistrat Viktor Asha wissa lit-tifel biex jattendi laqgħat kollha mal-uffiċjal tal-probation u l-professjonist mediku għat li snin li ġejjin. Il-qorti ordnat lit-tifel jgħix man-nannu tiegħu u għamli ta' ċara li jekk ma jobdix il-kundizzjonijiet mod jagħlilu jirriskja li jerġa' jsipruħu quddiem il-qorti bil-possibilità ta' sentenza ta' ħabs effettiva. Bulgaru ta' 33 sena ntbagħat 22 xahar ħabs wara li ammetta li sera oġġetti elettroniċi u flus f'Jannar li għadda. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Doreen Clark, l-akkużat ammetta li sera laptop li jiswa kważi 3,000 euro minn uffiċċju fil-Furjana u li sera basket ta' raġel li kellu l-flus ġo fih. Il-prosekuzzjoni qalet kif il-Bulgaru nqabad minn kameras ta' sigurtà. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo ċaħdet għal darb'oħra talba l-ħelsien mill-arrest ta' Adriana Giusta tal-Maksar li fost l-oħrajn u akkużat bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkop. Din hija t-tieni darba li wieħed mill-aħwa tal-Maksar talab għall-ħelsien mill-arrest minn mindu ġie arrestat fi frar li għadda. Fid-deċiżjoni tagħha l-Maġistrat rad kif Giusta u akkużat b'reati serji ta' qtil volontarju u għalhekk il-ħelsien tiegħu jista' jqanqal biża' fis-soċjetà. Komplet il-kumpilazzjoni kontra Reden Zammit, Marcia Zammit, Chantel Zammit, Andrew Zammit u Mary Rose Piscopolo qed jiġu akkużati b'ħasita flus. Is-seduta kellha tiġi sospiża għal xi ħin kif wieħed mix-xieda li kien fuq il-pedana ħassu ħażin u ħabat rasu bis-saħħa mal-art hawnhekk il-qorti sejħed għall-ambulanza. Fix-xieda ntqal dwar kif kienu jissarfu ċekkijiet minn diversi persuni li l-kol taw ix-xieda tagħhom. Il-Maġistrat f'punt minnhom wissiet li x-xjuta biex jgħid il-verità kif kien taħġurament.